Wara l-każ ta' 2 ta' frar meta nirien ħakmu residenza f'Tasliema, tkellimna mal-Pulizija Nathan Buġejja u Glenn Kallejja li kienu l-ewwel fuq il-post sabiex isalvaw in-nanna u n-neputi tagħha li kienu maqbuda ġewwa. Fil-bidu tħallna aħna vera konna jiena mal-kollega tiegħi PC159 u koll minnaħa tal-assa kien hemm PC1258 li ħdimna kollha flimkien. Minħabba li xin wasanna fuq il-post ma l-ewwel fire engine ta' Civil Protection sakemm qed jarmaw sirna nafu lat hemm in-nanna u t-tifel ta' sentej u nof ġewwa. Allura l-istint etik li tipprova tagħmel minn kollox biex inti toħroġhom. L-operazzjoni ta' salvataġġ kienet waħda diffiċli u kemmxejn perikoluża. Pratikament aħna dorna kullimkien, kien hemm it-traġ bda jċedi dak il-ħin nirien kbar, anzi il-bombin ħabna illi ħriġna barra u rnexxielna nisimgħu qed ħabbat mal-bieb taħdejha u rnexxielna nkissru l-bieb u nitlu mal-ewwel fir-residenza u hemm sibnihom. Iżda dmir jirbaħ fuq kull periklu. Dak il-ħin l-adrenalina tmexxik, dak il-ħin inti ġib quddiemek li intlibes l-uniformi biex taqdi l-pajjiżek u tagħmel dmirek. Aħna l-koll kienet l-emen ġewwa u aħna ġewwa ridna nissalvagwardjawhom. Ma jonqos l-element ta' sodisfazzjon wara li jintlaħaq it-tragward tas-salvataġġ. Tħossok gbura ħafna li poġġejt il-ħajja ta' ħaddieħor qabel ħajja tiegħek. Pero fuq kollox huwa xogħolna li aħna nagħmlu bħalma għamilna kif ukoll bħalma għamlu s-CPD u tal-assa dakinhar. Il-Pulizija appellaw biex meta l-pubbliku tisma' l-ħoss tas-sirena twarrab mal-ġenb għaliex kull sekonda tista' tfisser il-ħajja ta' persuna.